Il-qorti tal-appelli konfermat is-sentenza mogħtija mill-qorti lura f'Awwissu tal-2022 li sabet il-eks uffiċjal tal-Fondazzjoni tal-Iskejjel ta' Għada, Edward Caruana, mhux ħati għall-akkużi ta' tixħim u korruzzjoni. Il-każ imur lura għall-2016. Fis-sentenza mogħtija fl-appell l-imħallef Edwina Grima sabet li l-qorti tal-appell bħal ewwel qorti fost l-oħrajn ma kellix iċ-ċertezza morali li Edward Caruana ffalsifika invoices jew quotations. Il-qorti tal-appell sabet ukoll kif il-fatti jekk kif rakkontati fil-konfront ta' Caruana jibqgħu biss suspetti u ma jilħqux gratoli ta' prova li jista' jwassal għal sejbin taħtija fil-kamp penali. Il-każ ta' Caruana kien jirrivolvi ma' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni b'rabta ma' diversi kuntratti fuq bini ta' skejjel ġodda u xogħlijiet ta' manutenzjoni.